L-opportunità li twildet f'dan iż-żmien tal-kriżi bil-pandemija tal-COVID-19 taf tkun il-katalista li tbiddel b'mod totali il-mod kif inħarsu lejn l-edukazzjoni. Irridu nevolvu s-settur edukattiv ta' pajjiżna sabiex nindirizzaw b'mod propożittiv l-isfidi li għandna qudiemna llum u tal-ġejjieni. Għalhekk għandna l-obbligu li ninġabru flimkien madwar il-mejda biex niddeterminaw il-futur tal-ġenerazzjonijiet futuri tagħna. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta ndirizza Konferenza Nazzjonali dwar l-Edukazzjoni wara l-pandemija tal-COVID-19. F'dawn il-momenti ma nistawx fuq din il-materja nitrataw l-affarijiet b'mod leġġer, imma għandna obbligu mhux lejn ulidna biss lejn il-ġenerazzjoni tal-futur li naqdu flimkien, niġu flimkien madwar mejda biex niddeterminaw dak li ħajkun il-futur tal-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Adrian Delija qal li l-Gvern mhuwiex ippreparat biex jindirizza l-isfidi fl-edukazzjoni u ħoloq think tank bla struttura u bla ħsieb. Dan fi żmien meta s-sistema edukattiva ta' pajjiżna jeħtieġ li tevolvi u tħares il qudiem meta hawn l-inċertezza fis-settur li nħolqot bil-pandemija li bidlet il-mod kif inwasslu it-tagħlim. Huwa qal li rridu nindirizzaw minnu fih dawn id-diffikultajiet tal-għalliema, l-istudenti u l-ġenituri u nipprovdu l-għodot neċessarji sabiex l-edukazzjoni tevolvi fir-realtajiet tal-lum. Dan billi nieħdu l-opportunità li naraw u nirrevedu jekk għandniex nibdlu il-metodi tat-tagħlim fuq qafas tal-ħiliet u nadattaw għall-futur fejn naraw li t-tagħlim li qed jingħata llum ikun dak li wliedna jeħtieġu meta mbagħad jitlu fid-dinja moderna tax-xogħol. Irridu nkunu verament ambizzjużi, ikonna viżjoni ċara, mhux dak illi huwa il-futur u allura nipprovaw nirreaġixxu għal dak li qed jiġri, imma nantiċipaw u naraw it-tfal tagħna illum kif ħajkunu parteċipi huma. Adrian Delija qal li l-għalliema urew li kapaċi jaddattaw u jantiċipaw biex jibqgħu waslu it-tagħlim. Iżda dan iż-żmien ġab miegħu wkoll sfidi fil-formazzjoni soċjali tal-istudenti meta fil-preżent mhux qegħdin imorru fiżikament l-iskola fejn jitalmu f'esperjenzi ma' sħabhom fil-formazzjoni tal-personalità tagħhom. Adrian Delija temmiet li fid-dawl ta' dan l-evolviment fi żmien tal-pandemija rridu naħtfu l-okkażjoni biex insaħħu u nkabru l-edukazzjoni f'pajjiżna. L-oppożizzjoni mhux biss se tisma' u tirreaġixxi iżda se tkun qed tipparteċipa sabiex ikun żgurat li wliedna jkunu verament parteċipi f'dan il-futur ambizzjuż.